Imma Kristu meta der bħala sommu saċerdot tal-ħwejjeġ tajba li diġà ġew, daħal minn tabernaklu ikbar u iżjed perfett, mhux magħmul blit, ċoe mhux ta' dal-ħolqien. Lanqas b'demm il-bdabat u l-oġġiela, imma daħal darba għal dejjem fil-qaddisin b'demmu stess biex hekk akkwista fid-dwa eterna. Għax hekk demm il-bdabat u l-barrin u l-irmiet ta' oġla li jraxxax il dawk imnizzin ċeremonjalment iqaddes għal purità tal-ġisem, kemm iżjed id-demm tal-Kristu li permezz tal-Ispirtu Etern offra li hu nnifsu bla difett il-Alla se jippurifika l-kuxjenza tagħna minn qatti mejtin ħalli naqdu l-Alla l-ħaj. U minħabba fekku il-medjatur ta' patt ġdid. Ħalli l-imsejħin jirċievu il-weda tal-wirt etern peress li ġrat il-mewt għal fidwa ta' trasgressjonijiet jew ta' dnubiet kommessi taħt l-ewwel patt. Għax fejn hemm testament hu neċessarju li tkun stabilita il-mewt tat-testatur. Għax testament hu validu biss mal-mewt. Ġala darba qatt ma jgħod sakemm għadu jgħix it-testatur. Minħabba dan lanqas l-ewwel patt ma kien inawgurat mingħajr demm. Għax meta kull kmandament kien mitkellem minn Mosè lin-nies kollha skont il-liġi, ħa id-demm tal-oġġiela u tal-bdabat bl-ilma u suf skarlat u s-sopu u raxxax kemm il-ktib innifsu kif ukoll in-nies kollha. U qal dan huwa id-demm tal-patt li Alla ikkmanda likom. U bl-istess mod raxxax bid-demm kemm it-tabernaklu kif ukoll it-tagħmir kollu tal-Ministeru. U skont il-liġi kważi kollox hu purifikat bid-demm u mingħajr it-tixrid tad-demm m'hemmx maħfra. Amen. Mela issa rajna kif kienu jsiru l-affarijiet fl-antik il-PowerPoint li kellna rigward it-tabernaklu u s-santwarju. Il-fatt li Alla għamel dak l-arranġament sabiex minn kmieni jibda jgħallimna lezzjonijiet li aħna neħtieġu sabiex nirrelataw tajjeb miegħu. Dak it-tabernaklu serva għal sekli ta' snin, kien tabernaklu fuq l-art. Għalkemm kienet xi ħaġa mogħtija minn Alla, xorta waħda kienet inferjuri għal dak li aħna bħalissa qegħdin ingawdu. Dak li qegħdin ingawdu permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Kien inferjuri għaliex kien xi ħaġa fuq l-art, infatti kienet xi ħaġa ta' bilħaq umli, xejn ta' kobor ta' barra minn hawn, tinda bl-amara tagħha, rajna wkoll il-sinifikat tagħha u appuntu kien inferjuri għaliex kull ma kien isir dakinhar kien biss illustrazzjoni jew ritratt miġbut minn qabel ta' realtà li bħalissa qegħdin ingawdu. Jekk jiena għandi ħija li inti ma tafux, tajjeb, nista' nurik ritratt tiegħu u ngħidlek xi darba għad illaqgħat ma' ħija. Imma għalissa nista' nurik dar ritratt. Mela dak ir-ritratt jeżisti propjament għax jeżisti ħija. Appena inti tiltaqa' ma' ħija mbagħad dak ir-ritratt tista' twarbu. Il għaliex issa għandek xi ħaġa wisq aħjar minn xbija fuq biċċa karta. U it-tabernaklu dak li kien tip jew illustrazzjoni tal-realtà li issa ġabilna Kristu. Tajjeb, it-tabernaklu kienu wkoll inferjuri għal metodu kif Alla qed jitratta magħna llum il-ġurnata, il għaliex sakemm kien hemm it-tabernaklu l-aċċess għal Alla kien limitat. Infatti kien biss il-qassis il-kbir li jarġa' darba fis-sena biss seta' jidħol fil-preżenza tal-Alla biex joffri s-sakrifiċċju. In-nies kollha setgħu jaraw it-tabernaklu però ma setgħux jidħlu ġo fih. Kien hemm il-qassisin illi iservuhom tajjeb u joffru s-sakrifiċċju għan-nom tagħhom, però għalkemm Alla kien qiegħed viżibbilment jammar fosthom bil-sħaba tad-duħħan u bis-sħaba tan-nar bil-lejl u n-nies setgħu jaraw simbolu viżibbli ta' Alla, però ma setgħux jersu. Issa bi Kristu tajjeb għandna aċċess, għandna dħul saħansitra sa fil-preżenza ta' Alla. ċerta intimità issa li aħna ngawdu li qabel ma stajniex
l-antenati tagħna fil-fidi ma setgħux igawduha. Il-tabernaklu wkoll kien xi ħaġa temporanja. Kien għalkemm dam ħafna u wara kien hemm it-tempju, jerġa' xi ħaġa struttura binja aktar stabbli, però dawn l-affarijiet illum spiċċaw. Spiċċaw u ikun żball kbir jekk aħna kultant nisma' illi hemm min jixtieq li jerġa' jinbena t-tempju f'Ġerusalemm. Għaliex? Ma tagħmel sens. Ma tagħmel sens. Hija xi ħaġa kontrarja għad-dawl sħiħ li għandna issa, it-tempju u t-tabernaklu kienu biss dell. Issa għandna s-sustanza. Tajjeb, kien temporanju u għalkemm kien arranġament sabiħ, moti minn Alla u sinifikanti, però kien xi ħaġa illi ħajservi għal ftit ta' żmien. Għal ftit ta' żmien. Għanet nitkellmu dwar l-Imperu Babilonjan u l-Imperu Grek u l-Imperu Roman u l-Imperu Ingliż. Kollha damu, kollha spiċċaw. Kwalunkwe ħaġa li fuq l-art se tispiċċa. Però meta l-Anġlu ħabbar il-Marija x'kellu jsir minnha li kellha tilet lill-Messija, l-Anġlu qalilha illi hu sejjer it-tron ta' David missieru u jsaltana għal dejjem fuq id-dar ta' Ġakob u għal saltnatu ma jkunx hemm tmiem. U dan huwa l-ferħ tagħna li aħna appartinu llum ġurnata permezz ta' Siżna Kristu għal saltna għal realtà illi mhijiex se tispiċċa. Hija mibdija Ġesu bdija inawgura meta fil-bidu tal-Ministeru tiegħu qal orob iż-żmien u orbot is-saltna tal-Alla indmu u emnu l-Evanġelju. Aħna bil-grazzja tal-Alla weġibna din l-istedina u issa ninsabu f'saltna illi ma tinqeritx. Saltna indestruttibbli, saltna illi fuqha propjament liben etern ta' Alla. Tabernaklu wkoll kien inferjuri il għaliex kellu biss ministeru estern. Il-qassisin ma setawx jittrattaw mar-ruħ tal-mitneb. Ebda bniedem ma jista' jagħmellek il-ġid fruħek, illi tant illi jaħfirlek, illi ipoġġik f'relazzjoni sewa malla. L-qassisin l-aktar kienu jittrattaw b'affarijiet esterni. Anke fl-ittra lil-Lut kapitlu 9 u vers 9 jgħidilna illi it-tabernaklu kien tixbieħa għażmien tissa li fiha kien hemm offruti għotjiet u sakrifiċċji li ma setgħux jagħmlu perfett il dak li kien jagħti qima għal dik il-kuxjenza. Billi dawn kellhom x'jaqsmu biss ma' ikel u xorb, Alla tom ħafna regolamenti x'jieklu, x'jistgħu jixorbu, tajjeb, ikel u xorb u ħafna ħasil u regolamenti għal ġisem imposti fuqhom sa ma jasal żmien it-tibdil. Iż-żmien tat-tibdil wasal. Meta Kristu der fostna, tajjeb, daħħal riforma issa fil-arranġament tagħna mal-Alla. U allura għalkemm Ġesu anke matul ħajtu meta pereżempju fejjaq lill-imġiddem, qallu mela mur issa uru ruħek il-qassis u offri is-sakrifiċċju li kmanda Mosè bħala xhieda għalihom. Ġesu għex taħt il-liġi, għex taħt dak l-arranġament sabiex jaqlana minnu. U jagħtina xi ħaġa ħjar. Jagħtina xi ħaġa wisq aktar superjur, mhux sempliċement ħanittrattaw issa dwar l-estern, dwar dak li huwa viżibbli, dwar dak li għandu x'aqsam mal-ġisem, x'nieklu, x'nixorbu. Imma Ġesu introduċa ministeru li jitratta mal-qalb tagħna. Illi l-ewwel ħaġa poġġiena biex issa ngawdu s-sliem ma' Alla. Għandna sliem ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. U allura mal-miġġija ta' Kristu tajjeb issa għandna x'naqsmu ma' santwarju superjuri, santwarju aħjar. Santwarju li huwa smewwieti, santwarju li għandu ministeru effettiv u santwarju li għandu ministeru garantit. Dan it-tlet ħsibijiet ħanrawhom wieħed. Ġesu iservi f'santwarju fis-smewwiet. U għalhekk aħna il-Kristjani m'għandniex kwartieri ġenerali f'din id-dinja, m'għandniex xi ċentru jew xi
struttura li ngħidu din hija il-kapitali tagħna. Għaliex nafu illi s-santwarju huwa fis-smawiet, mhuwiex magħmul mill-bnedmin u lanqas huwa mwaqqaf mill-bnedmin. Kapitlu 9 vers 11 jgħidilna imma Kristu meta der bħala sommu saċerdot tal-ħwejjeġ tajbin li diġà ġew. U dana li l-lut ta' dak iż-żmien kellhom bżonn jifhmu. Il-ħwejjeġ tajbin issa diġà ġew. Ġesu introduċihom, Ġesu inawgura il-qagħda wisq aħjar illi ngawdu aħna mill-qad gawda Noè, jew Abram, jew David, jew Iżajja, jew in-nies kollha li jgħixu qabel il-miġġa tiegħu. Ġesu meta der bħala Assis il-kbir ta' ħwejjeġ tajbin li diġà ġew, daħal minn tabernaklu akbar u iżed perfett mhux magħmul blit, ċoe mhux ta' dan il-ħolqien. Mela fejn hu dan it-tabernaklu huwa fis-smawiet fil-preżenza t'Alla nnifsu. U Ġesu bħala il-medjatur tagħna qiegħed jidher għalina quddiem Alla. Ġesu qiegħed iservi f'santwarju smawieti u allura huwa santwarju li żmien ma jistax jeqirdu. Iż-żmien jeqret kollox. Xi darba oħra bil-mod il-mod iż-żmien jeqret kollox. Imma Ġesu qiegħed iservi f'santwarju illi ma jintemx. Kapitlu 9 vers 24 tal-istess sitra jgħidilna li Kristu ma daħalx f'xi qaddis tal-qaddisin magħmul blit. Rajna kif il-qassis il-kbir kien jidħol u joffri il-qassis kien joffri l-inċens, mbagħad il-qassis il-kbir darba fis-sena kien joffri demm iċabsu mal-irkejjen tal-għatu tal-arka u dafet kollha. Kienu kollha arranġament magħmulin blit. Ġesu ma daħalx f'xi qaddisin magħmulin blit li hu sempliċi antitip tal-veru. Tħares lejh u titgħallem illi fis-smawiet hemm santwarju aħjar minn hekk. Wa santwarju il-veru, ir-reali. Ġesu daħal fis-sema nnifsu. Tafu intom li Ġesu wara li jirxoxta tajjeb u ta' provi konvinċenti u infallibbli illi ta' bilħaq huwa ħaj l-apostli, l-disċipli tiegħu mbagħad tela fis-smawiet. Għaliex tal fis-smawiet sabiex iservi għannom tagħna fil-preżenza ta' Alla nnifsu. U din hija il-sabiħ tal-fidi Kristjana. Għandna Assis il-kbir li qed jirrappreżentana fis-smawiet fuq l-emenija tal-missier qiegħed jidher għalina fil-preżenza ta' Alla. U allura il-ħwejjeġ tajba li Alla wiegħed permezz tal-profeti issa difatti ġew. Għandna qegħdin ingawdu dawn il-realtajiet eterni. Tajjeb? Mela huwa santwarju smawieti huwa wkoll santwarju ministeru effettiv. Ministeru illi ta' bilħaq jaqlalna dak illi Alla jixtieq jagħtina. U ċaja, il-Ministeru ta' Kristu fis-santwarju fis-smawiet ineħħi id-dnubiet. Matul it-Testament il-Qadim kien hemm it-tifkira tad-dnub minn sena l-oħra. It-tifkira kull aktar ma joffru sakrifiċċji, aktar kienu qegħdin juru lil xulxin illi m'hemmx maħfra b'dawn il-bejja maqtula m'hemmx maħfra. ċertament Alla kien jaħfer lin-nies minħabba l-fatt illi Kristu fil-milja ta' żmien kellu imut għad-dnubiet ta' niesu. U allura għalhekk irridu insostnu u nifhmu illi il-Ministeru ta' Kristu huwa effettiv. Huwa effettiv. U hawnhekk Alla jridna illi aħna nemmnu dan. Illi mhux sempliċement nisimgħuh imma li napproprijaw illi inħadnu għalina nfusna personalment il-benefiċċji kbar illi Kristu għalna appuntu il-għaliex issa jinsab wara illi miet u kien rixoxtat jinsab fil-preżenza ta' Alla għalina. L-ewwel ħaġa, Kristu xtrana għal Alla missieru għall-eternità. Vers 12 jgħidilna illi Kristu ma daħalx bid-demm tal-bdabat u toloġġiela, imma daħal darba dejjem fil-qaddisin, fis-sema ġifieri, b'demmu stess biex hekk akkwista fidwa eterna.
Aħsbu ftit fuq dal-kliem l-aħwa. Kristu akkwistalna, kisbilna diġà realment fidwa eterna. Fidwa għaż-żmien u għall-eternità. Hija tagħna. Hija tagħna. Il-mistoqsija hija sempliċement din. Int għandek sem minn din il-fidwa. Kapaċi tgħid li dik il-fidwa hija tiegħi u jien mifdi għall-eternità. Għalhekk ma nistax nifhem jiena dawk il-Kristjani li hawnhekk jiżbaljaw u jaħsbu li l-fidwa ta' Kristu tista' tfalli. Tista' inti tkun mifdi u minħabba xi dnub jew minħabba xi traskuraġni titlef dak li Kristu tak fil-bidu. Għalli ma tagħmel sens. Hawnhekk qed jgħidilna illi Kristu akkwistalna fidwa eterna. U din hija propjament l-għanja li nisimgħu fil-ktieb tal-Apokalissi kapitlu 5 vers 9 fejn jgħidilna li huma għannew għanja ġdida billi qalu int jistħoqlok qegħdin jindirizzaw lil ħaruf il-Ġesu Kristu. Int jistħoqlok tieħu l-ktieb u tiftaħ is-siġilli tiegħu għax int kont maqtul u fdejtna Alla b'demmek minn kull tribul, sin u poplu u ġens u għamiltna l-Alla tagħna slaten u qassisin. Int fdejtna huwa temp fil-passat xi ħaġa li ġrat. Kapaċi ngħidu aħna li nafdaw fi Kristu li l-fidwa tagħna hija għall-eternità. U għalhekk aħna bħala evanġeliċi ma niddejju, anzi nifirħu. U ngħidu bil-konfidenza illi dak li tagħni Kristu Alla mhux se jħodu li lura. Hija fidwa eterna. Ħaġa oħra Kristu wkoll natfinna il-kuxjenza tagħna. Qabel ma għarafnieh kellna kuxjenza imtaqla. Jew kienet kuxjenza mejta, tant kienet imwebsa ma konna ħossu xejn. Illi konna nidimbu bla doċċ bħalli kieku ma jiġri xejn. Jew jekk kienet kuxjenza mqanqla, kienet ukoll kuxjenza imnizza, maħmuġa. Konna nafu li aħna ħatin quddiem Alla u li maħniex kapaċi weħidna li nersqu quddiem Alla. Immissa Kristu natfinna l-kuxjenza. Tagħna s-safa fir-ruħ, kellu raġun Iżajija iħabbar x'kellu jagħmel Alla permezz ta' Kristu. Meta qal għalkemm dnubietkom huma ħomor bħal kremżi bħas-suf isiru. Għalkemm huma ħomor bħal iskarlat isiru bojot bħas-silġ. Għaliex sa tgħidlek Iżajja għax kien jaf u nnifsu ħabbar illi il-Messija kellu jagħti ħajtu bħala fidwa għal ħafna sabiex inaddafna, sabiex jagħmilna preżentabbli quddiem Alla. Vers 13 jgħidilna, għax hekk demm il-bdabat u l-barrin u l-irmiet ta' oġla li jraxxax il dawk imnizzin ċerimonjalment iqaddes għal purità tal-ġisem. Kemm iżjed id-demm ta' Kristu. Qegħdin taraw l-argument tiegħu. Jekk kien hemm ċerta effettività fil-fatt li kienu jiġu offruti dak l-annimali kollha u allura mbagħad il-qassis seta' jippronunzja lil dak u lill-oħra bħala ċerimonjalment notfa. Ma kemm iktar allura d-demm ta' Kristu li permezz tal-Ispirtu Etern offra lilu nnifsu bla difett l-Alla se jippurifika l-kuxjenza tagħkom minn atti mejtin. Għadha l-boħra nistaqsijena il-kuxjenza tiegħek hija ippurifikata fis-sens illi taf fik innifsek illi għandek il-maħfra, illi tgawdi xirka malla, illi Kristu neħħa kull tfixkil ta' dnub. Rivelazzjoni 7 vers 14 nerġgħu naqraw illi dawn il-xjuħ illi jura fis-smawiet. Wieħed mix-xjuħ wieġeb billi qalli dawn lebsin l-abjad min huma u mnejn ġew. U jien qedlu Sinjur inti taf u qalli dawn huma dawk li ġew minn tiġriba kbira u ħasslu l-biesom u għamluhom bojot fid-demm tal-ħaruf. Meta aħna nafdaw fi Kristu, meta aħna nduru lejh Kristu, ina tfilna lill-bies tagħna. Kapaċi sa nidru quddiem Alla b'mod preżentabbli. Il-kuxjenza tiegħek hija
nadifa jew ħadja. Skont bliema konfidenza twieġeb, inti tista' tgħid tappertenix għal Kristu jew le. Intix tiegħu, intix qed gawdi mill-ministeru tiegħu fis-santwarju tas-sema inkella le. M'hemmx lok għal dubju, m'hemmx lok għal forsi naħseb fuq l-awtorità tal-kelma tal-Alla fejn jgħidilna li akkwistanna fidwa eterna, illi natfinna l-kuxjenza tagħna. U issa wkoll jgħidilna illi Kristu jagħmilna kapaċi illi nservu u noġbu lill-Alla. Din hija wkoll parti integrali mis-salvazzjoni tagħna. Kristu salvana mhux biex nibqgħu neutrali, la aħna tax-xitan u lanqas aħna ta' Alla, imma salvana bl-iskop biex aħna noġbu lill-Alla. Qabel ma stajniex, qabel konna marbutin fil-jasar tad-dnub, immissa mogħtijin dan il-privileġġ. Kristu jippurifika l-kuxjenza tagħna minn atti mejtin ħalli naqdu l-Alla l-ħaj. L-attività fil-ġenna ħatkun għadi lill-Alla. Għadi lill-Alla, xirka miegħu. Il-fatt lil xi ħadd titgħadi. Jew lilek innifsek u lill-passjonijiet tiegħek innifsek, u allura Ġesu jgħid li min ifittex isalva ħajtu jitlifa. U dak hu l-infern. L-infern huwa li inti tkun magħluq fik innifsek u m'intix kapaċi tħobb. Mentri fil-ġenna hija għandek ambjent ta' imħabba li inti kapaċi testendilek innifsek, kapaċi tgawdi lil ħaddieħor lill-Alla primarjament u wkoll lill-mifdijin tiegħu. U allura Kristu għamilna kapaċi. Qabel konna inabbli, issa Ġesu nnifsu jgħidilna ħudu l-madma tiegħi fuqkom u talmu minni. U li jordnalna kif għandna nġibu ruħna u wkoll jagħtina l-Ispirtu tiegħu biex inkunu kapaċi naqduh. Iva, hemm taqtija, hemm serrija, rridu niddixxiplinaw nfusna, però il-fattu dan illi Kristu natfinna l-kuxjenza sabiex inkunu kapaċi naqdu lill-Alla. L-istess ktib tal-Apokalissi jgħidilna illi huma jinsabu quddiem it-tron tal-Alla u jaqduh naru lejl fit-tempju tiegħu. U dak li qed fuq it-tron jammar fosthom. Il-għena, il-feliċità tal-ġenna hija illi dawn jaqdu lill-Alla naru lejl mingħajr ebda falliment. Alla qed jitrenjana qed iħarriġna għal dan il-wirt illi hu għad jagħtina. Min issa stess qed jgħallimna kif għandna naqduh. Ħafna drabi billi wkoll naqdu lil xulxin fl-umiltà bħalma infatti jagħmel li mgħallem tagħna li jgħidilna jiena ma ġejtx biex inkun moqdi, ma biex naqdi. U biex nagħti ħajti bħala fidwa għal ħafna. U allura prattikament minn jum għal jum, kemm inti konxju li tinsab ikkonsagrata għal Alla, ġifieri li Alla warbek għas-servizz tiegħu. Illi inti m'intix bħal bqija tan-nies. Imma li Alla issa paraka għalih innifsu. Li Alla issa jrid jagħmlek reċipjent nadif, ħalli jinqeda bik, ħalli int tkun ta' servizz għalih. Benefiċċju ieħor li Kristu jagħtina bil-ministeru effettiv tiegħu huwa illi attwalment dak li beda fina, il-fatt li fdina, il-fatt li qiegħed iħarriġna biex nimxu fil-grazzja tal-Alla, fl-ubbidjenza evanġelika. Eventwalment Kristu wkoll iwassalna fil-ġenna. Iwassalna fil-ġenna. Vers 15 jgħidilna u minħabba fekk huwa il-medjatur ta' patt ġdid. Ħalli l-imsejħin jirċievu l-weda tal-wirt etern. Aħna li aħna imsejħin, aħna li weġibna bil-fidi għall-Evanġelju, il-bxara tajba, il-qajna, iva l-istorja. L-Evanġelju huwa l-istorja dwar Ġesu. L-istorja dwar Ġesu. Il-fatt li twieled, għex ħaj perfetta, miet, kien mitfun u
finalment kien irxuxtat. Dan l-istess Ġesu illi qatt jerġa' jiġi għat-tieni darba. Meta jiġi għat-tieni darba u jaraf il-dawk li huma tiegħu. U stess qed jiena naraf il-dawk li huma tiegħi. Imma xi ħaġa wkoll u ninaraf minn dawk li huma tiegħi jgħidilna. Ninaraf minnhom. Jarfuni. Ma jmurrux wara nies mikrija imma jarfu l-leħen tar-rajt tajjeb u jimxu warajh. Kristu attwalment imexxina sakemm iwassalna fit-destinazzjoni tagħna. Sakemm nirċievu l-weda u l-weda ta' min? Kieku hija weda tal-aħjar bniedem li taf fid-dinja, xorta waħda ngħidlek m'għandek xejn garantit. Ma din l-weda ta' Alla li ma jistax jikdeb. Ta' Alla li huwa l-verità nnifsu li msejħin jirċievu il-weda tal-wirt etern. Għal darb'oħra nerġa' indawwa l-attenzjoni tagħkom għal ktieb tal-Apokalissi fejn jgħidilna f'kapitlu 7 vers 9. Ġwanijiet wara dan ħarist wara kotra kbira li ebda bniedem ma kien jista' jgħodda minn kull ġens u tribu poplu u l-sien kienet wieqfa qudiem it-tron qudiem il-ħaruf lebsin il-bis abjad u bil-palm f'idejhom. Bil-palm f'idejhom, il-palma li hija simbolu tal-vittorja. Kristu mhux jibdina fit-triq u jinsina. Jew iwarrabna. Daw kollha li jiġu għandi jien ma nkeċċihomx il-barra Ġwanni 6. Daw kollha li tal il-missier jiġu għandi. Jiġu għandi. U min jiġi għandi jien mkaċċiex il-barra. Għalhekk hawnhekk narawhom bil-palm f'idejhom kienu jgħidu bleħen qawwi u jgħidu s-salvazzjoni ġejja minn għand Alla tagħna li qed fuq it-tron u mill-ħaruf. Aħna nirrikonoxxu illi salvati mill-bidu sa tmiem minn Kristu Ġesu. Inkarigat mill-missier sabiex ikun il-salvatur potenti u infallibbli tagħna. Għandek din il-konfidenza f'Ġesu Kristu. Jew forsi l-isem ta' Ġesu huwa barrani għalik, jew forsi tisma' ħadd ieħor isemmih anke b'ċerta għaxqa, b'ċerta qima. Però għad m'għandikx dik iċ-ċertezza tal-ġenna, dik il-konfidenza, dik l-assigurazzjoni illi Kristu mhux biss sejjaħlek, imma kapaċi wkoll iwasslek fejn għandek tasal. Din hija barka illi Alla jrid jagħtiha lin-nies kollha. Tista' tkun salvat u ma jkollokx iċ-ċertezza, ma tista' tasal għalija. Tista' tasal biex tkun ċert. U ftakar biss ta' min hija l-weda. Hemmhekk ħajkollok il-konfidenza li inti taqbad ma' dik il-weda, iżżomm sħiħ magħha u ma titlaqix. Benefiċċju ieħor Kristu jagħmel għalina hija proprjament dan. Kristu preżentament jifdina bid-dnub, jilliberana mill-madmat u mill-iskjavitu. Diġà semmejna li Kristu jagħmilna kapaċi nservu lil Alla. Ma kapaċi għaliex ma għaddix imtaqla bil-madmat tat-tnub. It-tnub li kien fnina, li kien zbranana, li kien ħallina bl-ħajra. Issa Kristu bl-Ispiritu tiegħu jeħlisna, jagħtina l-libertà. Vers 15 jgħidilna peress li ġrat il-mewt għal fidwa mid-dnubiet kommessi taħt l-ewwel patt. Kristu jifdina mid-dnubiet. L-Apokalissi jiftaħ billi jgħid lilu l-ħabna u li ħallna minn dnubietna f'demmu stess, bħalli kieku d-dnubiet tagħna kienu katina li kienu qegħdin jirrestrinġuna, ma jħallunix nagħmlu rridu. Kristu ħallna minn dnubietna f'demmu stess u għamilna slaten u assisin għal Alla u missieru. Mela, huwa santwarju li jinsab fis-smewwiet, huwa santwarju li Kristu fih qiegħed jaqdi b'ministeru effettiv u il-barkiet li qed jagħtina diġà qegħdin ingawduhom huwa wkoll ministeru garantit. Ministeru garantit. Huwa ministeru ċert. L-awtur juża l-idea ta' testament. Tajjeb,
Jiena infatti għandi testament. U naħseb jiena intom ukoll għamiltu testament. Però dak it-testament huwa validu? Le. Sakemm għadek ħaj, dak it-testament tista' tqattaw, tista' tibdlu, tista' tagħmel it-trid. Meta jsir validu t-testament? Mal-mewt. Mal-mewt tat-testatur. Mal-mewt ta' dak li għamel it-testament. Għax fejn hemm testament huwa neċessarju li tkun stabbilita il-mewt tat-testatur. Għax testament u validu biss mal-mewt. Ġala darba qatt ma jgħod. Sakemm għadu jgħix it-testatur. Dak illi għadu validu sal-lum, il-ġurnata, tajjeb, kien jgħod ukoll għal dakinhar. Testament huwa validu, testament jgħod biss mal-mewt. Għalfejn taħsbu li fit-testament il-ġdid għandna 7 rakkonti dettaljati illi jgħidulna illi Ġesu il-ħaruf tal-Alla ta' bil-ħaq miet fuq il-Kalvarju. Biex jassigurawna illi t-testament illi inawgura Ġesu huwa testament validu. Għaliex? Għax ġrat il-mewt tat-testatur. Ġrat il-mewt tat-testatur. Rajna mill-tib tal-Esodu dal-għodu u rajna kif Alla meta kien se jagħmel il-patt tas-Sinaj mal-poplu Ludi dakinhar tajjeb kien hemm Mosè il-medjatur illi kellu d-demm tal-annimali u raxxax lin-nies bid-demm kellu din il-pjanta tal-issopu bil-weraq fin, weraq da tistgħu timmaġinaw ix-xena il-Mosè qiegħed iraxxax id-demm fuq in-nies u fuq il-ktieb tal-liġi illi kien allura il-patt forma miktuba. Alla inawgura dan il-ftehim solenni bejnu u bejn nies bit-traxxix tad-demm. Ġrat il-mewt, dak il-każ tal-annimali. Issa ġrat il-mewt tal-iben Alla. U allura dak il-patt huwa mhux biss introdott minn Ġesu Kristu wkoll ratifikat. Huwa patt li jgħod. Ftakru meta Ġesu kellu l-aħħar ċena mad-dixxipli. Qabel ma miet, jekk naqraw il-verżjoni ta' Mattew, jgħidilna illi huma u jieklu imbagħad Ġesu wkoll huma u jieklu. Ġesu ħa l-ħobs u birku qasmu taħt id-dixxiplu qal ħudu u kulu danu ġismi. U ħa wkoll il-kies jew it-tazza. U rringrazzja u tawulhom u jgħid ixorbu l-koll minnu. Għax dan huwa demmi tat-testament il-ġdid. Dan huwa demmi ta' patt ġdid u aħjar li Alla issa kellu jistabbilixxi ma' niesu. Li huwa mxerret għal ħafna għal maħfra tad-dnubiet. Mela, la darba il-mewt ta' Kristu seħħet. Għandna l-maħfra tad-dnubiet? Iva, skont kif qed jirraġuna Kristu. Imxerret għal ħafna għal maħfra tad-dnubiet. Imma kemm hija ċertissima din illi dawk l-istess nies illi għalihom Kristu xerred demmu. U allura it-testament tiegħu huwa validu għalihom. U allura l-barkiet ta' dak it-testament huma tagħhom. Kemm huwa ċertissimu li dawk l-istess nies se jaslu il-ġenna. Qatt innotajtu xi kompli jgħid Ġesu wara dan il-kliem fejdilhom u mxerret għal ħafna għal maħfra tad-dnubiet iżda jien ngħidilkom attenzjoni. Iżda jien ngħidilkom. Min issa l-qudiem ma nixrobx iżjed mill-frott tad-dilja. Sa dakinhar meta nixorbu ġdid magħkom fis-saltna ta' missieri. Ġesu jassigurana bl-akbar mod possibbli li intom li temnu fija. Intom li ġrejtu lejja sabiex issibu refuġju fija. Intom li tafdaw fija. Intom li tħarsu lejja u taraw illi l-mewt tiegħi fuq is-salib kienet mewta ta' tpattija għalikom. Sabiex intom tkunu meħlusin. Jien qed ngħidilkom illi mhux se nerġa' nixrob mill-frott tad-dija sakemm nixorbu ġdid magħkom ma' dawk l-istess nies. Ġesu qed jassigura l-fidili tiegħu illi jekk aħna nafdaw fih, Kristu attwalment qed jgħidilna illi se ngawdu
xirka miegħu mhux fuq l-art imma wkoll fis-smawiet. Hemm f'qalbek dan il-ferħ li inti parteċipant f'dan il-patt, li inti werriet ta' dan il-testament illi Ġesu għamel għal-ġid u għan-nom tagħna. Nfakrek illi jekk Alla jilqa lin-nies b'metodu wieħed biss, bit-tixrid tad-demm. Xi ħaġa forsi għal moħħna tinstema' makabra, tinstema' daqsxejn għax id-demm jisna jimbuttana. U għalhekk ħafna nies jaħsbu li jekk jien nagħmel it-tajjeb, jekk jiena nagħmel l-almu tiegħi, jekk jiena nipprova ngħix ħajja tajba, m'għandux ikun biżżejjed biex Alla jilqani. Alla jiddikjara li mingħajr it-tixrid tad-demm m'hemmx maħfra. M'hemmx maħfra. Jew ħadd hemmen fik innifsek f'dak li kapaċi tipproduċi jien biex tagħtih Alla, jew se taċċetta id-demm li provda Alla nnifsu bħalma aċċettaha Abram li t-tifel tiegħu qallu Alla nnifsu jipprovdi s-sakrifiċċju. Alla nnifsu. U għalhekk aħna nissejħu Kristjani, aħna sirna ta' Kristu il għaliex fuq il-Kalvarju naraw li propjament seħħ is-sakrifiċċju illi bih għandna l-maħfra. Levitiku 17 vers 11 jgħidilna illi l-ħajja tal-laħam fid-demm u jien tajdulkom fuq l-artal biex tagħmlu offerta ħalli tagħtu d-dnubiet tagħkom għalikom infuskom għax huwa d-demm li huwa l-ħajja li għad titnub. Huwa d-demm li għad titnub. Kristu xerred demmu biex jgħad titnubna biex jikkanċella d-dejn tagħna sabiex jippreżentana quddiem Alla bla teba, bla makkja, bla ebda difett. Il-maħfra mingħand Alla tiswa immensament. Kemm swiet? Inkun ara x'insult ikun jekk aħna ngħidu li jiena nagħmel it-tewba jew jiena nipprova npatti l-ħażen tiegħi bit-tajjeb, x'insult? X'insult ta' Ġesu Kristu. Illi fil-fema tal-Alla kellu bżonn ixerred demmu sabiex jakkwistalna il-maħfra. Il-mistoqsija kbira qegħdin ixxerred id-demm ta' Kristu? Iva, bla dubju ta' xejn. Mela għaliex għadek tilab bil-kliem? Għaliex m'intix sod? Għaliex m'intix kapaċi tgħid jien għandi l-maħfra? U jien werriet tal-ġenna fuq il-merti ta' Kristu u ta' Kristu waħdu. Il għaliex aħna lilu narfu bħala Salvatur ġvera. Ilqa dak li Kristu diġà ipprokura. Kristu diġà rebħinna l-maħfra. Il-qaħħa dik il-maħfra. Tibqax tilab, tibqax dubjus. Xtaqtija tkun għaddejja mill-qalb ta' dak li la jaf huwiex ta' d-dinja, la jaf jinsabx fis-salta tal-Alla. Ikklejmja li kien nifsek il-weda tal-Alla. Alla jaħfer il-dawk illi imorru għand Ġesu li ħarsu lejh u jaraw fih il-ħaruf tal-Alla li jneħħi id-dnub tad-dinja. Għalhekk il-weda l-istadina tal-Alla f'Iżajja għandha tant id-doq ħelu f'widnejna. Fejdinna fitxu l-mulej meta jista' jinstab sejħulu x'inhu qrib. Ħalli l-ħażen jitlaq triqtu, r-raġel tal-ħażen ħsibjietu u ħajerġa' lil mulej u hu jħenna għalih. Għaliex iħenna għalina Alla l-imbierak? Għaliex tagħna u nnifsu is-sakrifiċċju. U nnifsu. Ħajdu lejn Alla tagħna għax huwa mimli bil-maħfra. Għaliex jaħfer? Il-għaliex għandu raġun jaħfer. Għandu raġuni valida li Alla huwa ġust u jibqa' ġust fil-waqt li jiddikjarana ġusti minħabba ibnu Ġesu. Illi ħabna u ta' lilu nnifsu għalina. Jalla l-kol kemm aħna naslu dik il-qagħda imbierka li ngħidu jien naf ta' min jien ta' Kristu. U Kristu miet għalija personalment. U jien allura irrid ngħix għalih.